F'madwar 24 siegħa l-fosos tal-Furjana se jerġgħu jkunu l-lok fejn jiltaqgħu tnejn mill-ikbar artisti internazzjonali. Jidher li Andrea Bocelli se jkun qed jingħaqad mat-tenur Joseph Calleja, anki jekk fl-aħħar jiem kellu jħassar xi kunċerti. Zorna l-post waqt li kienu għaddejn l-aħħar tħejjiet fosthom mill-Orkestra fil-Armonika Nazzjonali li għal dan l-20 kunċert ta' Calleja f'pajjiżna se terġa' tkun protagonista. Sigmund Mifsud f'isem l-orkestra qal li qegħdin iħarsu l-quddiem għal dan il-kunċert. Anke għax id-duo Calleja Bocelli se joffri spettaklu u opportunità mill-isbaħ. Ovvjament il-ħsieb hemm ikun qiegħed, però ninsabu fiċ-ċert li Bocelli għalhekk għall-aħjar u ħajkun magħna nhar is-sib proprjament biex jipaxxi dawn l-udjenza kollha li ħajġu jattendu għal dar kunċert. Għal dawn l-aħħar snin, Calleja dejjem żamm l-appuntament annwali tiegħu quddiem l-udjenza Maltija, fejn ikun akkumpanjat ukoll mill-kor ta' Gillian Zammit. Il-filmat li tella fuq Facebook juri li anki hu eċitat. Intant is-sebgħin mużiċista tal-orkestra se jkunu taħt id-direzzjoni tas-sur Mast Andrea Bocelli nnifsu. Ovvjament dan huwa kunċert li huwa mistenni ħafna min-nies u anke l-orkestra tagħna u naħseb wieħed mill-ikbar kunċert li nagħmlu fl-istaġun tagħna. Din is-sena b'mod partikolari stennija speċjali għax ovvjament ħajsimgħu it-tenur tagħna, tenur Joseph Calleja flimkien ma' Andrea Bocelli. Naħseb ovvjament ir-repertorju kemm xejn klassiku li ħajsimgħu ħajkun verament interessanti. Jirriżulta li għal dan il-kunċert inbiħu rekords ta' biljetti. Fil-waqt li l-pubbliku li ma kwistax biljett jista' jgawdi l-ispettaklu minn parti maħsuba apposta fuq in-naħa ta' wara tal-fosos.